Is-Sindku tar-Rabat Malta, Charles Azzopardi, kien rifjutat mill-Partit Laburista biex issa mhux se jkun jista' jikkontesta f'ismu l-elezzjoni li jmiss tal-Kunsilli Lokali. Azzopardi li fl-elezzjoni tal-2013 kien elett mill-ewwel b'2267 vot fl-ewwel att, fuq il-medja soċjali esprima ruħu tradut għal mod kif aġixxa miegħu il-Partit Laburista, partit li fi kliemu ħadem għalih ħafna snin qabel mal-bib infetaħ beraħ biex minnu jidħlu l-opportunisti snin twal qabel mal-partit sar moviment. Iddikjara li llum il-ġurnata anke d-daq tal-innu tal-partit m'għadux isir kif kien qabel. Qabel kien jindaq mingħajr mistħija u jħallik temmen fis-soldati tal-azzar stqarra Azzopardi. Waqt li ddeskriva l-aħħar żmien bħala 6 xhur ta' kalvarju, Azzopardi qal li lilu għamlulu eżatt bħal Ġesu Kristu li wellidna 3 ilu. Jien ukoll wellit maġġoranza Laburista fl-2003 u poġġewni għal darba darbtejn 3 il-ħaruf tas-sagrifiċċju. ċaħduni 3 darbiet, bħalu spiċċajt 3 darbiet taħt is-salib u baqgħu sakemm salbuni, x'umiltà, x'ħlewwa, x'sarkażmu. Fl-ittra mibgħuta lilu mill-Partit Laburista, Azzopardi saħansitra jkun imwissi biex jimxi mal-kodiċi ta' etika tal-partit u d-direttivi tiegħu. Id-dikjarazzjoni tiegħu fuq Facebook intlaqet brabja minn persuni li ddikjaraw li huma wkoll Laburisti iżda li l-partit tagħhom warrabhom. Fost dawn persuna li ddikjarat li m'għadix Laburista wara li kellha tħalli pajjiżna għax meta ġiet bżonn ix-xogħol sabet min jalqilha l-bieb f'wiċċha. Il-Partit Laburista li qabel kien il-partit taż-żgħir u l-fqir, illum sar il-partit tal-ġiplawn u tieħu xlemm tiddikjara din il-persuna.